Melchior, Gaspar u Baltazar. It-tlet slaten maġi li matwelita Ġesu Bambin irħewla lejn l-art ta' Betlem biex jagħtuh ir-regali. Iżda qabel ma marru bid-depp l-inċens u l-mirra, waqfu f'lukanda ewlenija f'San Ġiljan biex jiddiskutu loti tar-regali. Il-parti ta' tlet slaten maġi hija maħduma minn impjegati tal-lukanda stess, illi din is-sena inaqdu mal-grupp tal-Elves Father Christmas u Martu. Flimkien animaw il-fun run tal-President ta' Malta, kif ukoll Santa Swim, attività organizzata mill-istess lukanda. U waqt li l-impjegati kienu qed jippreparaw għall-early breakfast ta' wara l-quddiesa ta' nofs il-lejl, iż-żewġ Elves ittantaw xi ftit ukoll. Għall-early breakfast ibbukjaw mal-250 persuna, festa ta' ikel u ħlewiet wara it-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu. Xi ħaġa li saret sinonima mal-miliet tant li l-early breakfast kull ma jmur qed isir aktar popolari mal-Maltin. Skanta kemm hu popolari. Saret xi ħaġa li saret parti mit-tradizzjonijiet tal-miliet. Li jiġri ħafna drabi, il-Maltin inħobbu l-ewwel imorru l-quddiesa ta' nofs il-lejl, u mbagħad wara l-quddiesa ta' nofs il-lejl speċi nibdew iċ-ċelebrazzjoni bl-ikel għax aħna nħobbu nieklu. Mhux hekk biss, il-lukanda tant hija mimlija li ddeċidiet li torganizza wkoll ix-champagne party. Ikonna l-Christmas lunch, mbagħad il-ġimgħa ta' wara jkollok il-New Year's Eve u New Year's Day. Il-Maltin iħobbu joħorġu speċjalment f'daw il-festi. Restaurants tagħna dejjem mimlijin. Dis-sena tuġġejna wkoll champagne reception, xi ħaġa ġdida. Ma jonqosx l-awguri għall-miliet ħieni mill-Elves f'din il-lukanda.